Hekk kif numru ta' tfal jibdew iħejju lilhom infushom għall-Griżma terġa' tiġi mħejjija ċ-ċerimonja ta' tberrik ta' żjud. Din iċ-ċerimonja hija waħda ferm importanti għall-Knisja Kattolika hekk kif jiġu mberkin 3 tipi ta' żjud. Iż-żejt tal-morda li jiġi użat mis-saċerdoti għall-Griżma tal-morda, iż-żejt tal-Magħmudija kif ukoll iż-żejt tal-Griżma. It-tberrik ta' żjud mhijiex ċerimonja li tiġi ċċelebrata biss f'Malta u Għawdex, iżda hi ċerimonja li ssir madwar id-dinja fil-Knejjes Kattoliċi kollha. Waqt din iċ-ċerimonja mhux biss isir it-tberrik ta' żjud, iżda tinkludi fiha wkoll il-funzjoni fejn is-saċerdoti jerġgħu iġeddu l-wetijiet saċerdotali. Il-ħamis filgħodu fil-Konkatedral ta' San Ġwan Monsinjur Arċisqof Pawl Cremona mexxa konċelebrazzjoni bis-seħħa tas-saċerdoti mid-Djoċesi ta' Malta. Waqt din iċ-ċerimonja ma naqsitx il-parteċipazzjoni ta' tfal li wara tennew ma' One News li huma ferm ferħanin li pparteċipaw u taw semhom fejn uħud minnhom dalwaqt ser jagħmlu l-Griżma. Iż-sbuħija tal-Konkatedral li kien mimli ġmiel u bin-nies għenet biex issebbaħ din iċ-ċerimonja b'kan differenti li tħejja għaċ-ċerimonja.